Raġel li l-identità tiegħu għadha mhux magħrufa jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' madwar 4 sulari minn gallerija. Il-pulizija qalet li għal-ħabta ta' 8:09 tal-4 filgħodu ġiet informata bl-inċident fit-triq San Franġisk, San Ġwan. Fuq il-post issejjaħ tim mediku u ambulanza li ħadu lill-vittma l-isptar biex jingħata l-kura meħtieġa. U għal-ħabta ta' nofsinhar neqsin kwart il-pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-għajnuna tagħha peress li kien għadu kemm seħħ inċident fuq dajsa madwar 1.5 mil il-barra mill-kosta ta' Dellimara limiti ta' Marsa Xlokk. Mill-ewwel investigazzjonijiet jirriżulta li raġel ta' 46 sena li joqgħod iż-żurriq sofra ħruq f'ġismu wara li d-dajsa li kien fuqha ħadet in-nar. Membri tal-Forzi Armati u l-Protezzjoni Ċivili sabu l-vittma fil-baħar wara li tellawha bord il-lanċa ta' salvataġġ u għaddaħħal l-art fejn kien qed jistenni tim mediku li taħ l-ewwel għajnuna u għattieħed l-isptar b'ambulanza fejn ġiet ċertifikat li jinsab f'kundizzjoni serja. It-tielet każ matul il-ġurnata tal-erba u li ħalla raġel ieħor fil-periklu tal-mewt seħħ l-imqabba l-pulizija hawn qalet li għal-ħabta tan-nofsijata wara nofsinhar ġiet informata mill-awtoritajiet tas-saħħa li aktar kmieni iddaħħal raġel l-isptar wara li weġġa' fsit li jinsab fi sqaq tax-xahar l-imqalleb limiti tal-imqabba. Mill-istħarriġ jirriżulta li raġel li huwa Albanis ta' 41 sena u joqgħod is-Siġġiewi weġġa' waqt li kienet jagħmel xi xogħol. Huwa jingħata l-ewwel għajnuna minn xi kollegi li ħaduh l-isptar fejn aktar tard ġiet ċertifikat li weġġa' serjament. Dwar it-tliet każijiet, il-pulizija tkompli tinvestiga waqt li nfetħu wkoll l-inkjesti bil-maġistrat.